Il-Partit Nazzjonalista nida kampanja nazzjonali immirata biex jiżdiedu l-valuri dwar l-isport f'pajjiżna filwaqt li tkompli tkun miġġielda il-problema tal-obeżità f'pajjiżna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali, il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Isport Robert Cutajar saħaq li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel pressjoni sabiex il-qasam sportiv jitlaq għal livell ta' Ministeru. Jiena nistieden il-Gvern biex flimkien li lin mill-politika partiġjana inkomplu immexxu l-valuri tal-isports għaliex nemmnu li l-isports għandu ingredjenti ewlenin li jista' allura nkunu bis-serjetà qegħdin ninvestu bisħieħ għal ġenerazzjonijiet futuri aktar b'saħħithom f'kull sens. Robert Cutajar qal li matul din il-ġimgħa hekk kif l-Unjoni Ewropea se tkun qed tiċċelebra l-Ġimgħa Ewropea dedikata għall-isport f'pajjiżna se jkunu organizzati diversi attivitajiet sportivi bħala parti mill-festi tal-Indipendenza. Is-Segretarja tat-Team Sport PN Paula Briffa qalet li bħas-snin preċedenti din is-sena se ssir l-isparatura Tazza Indipendenza, sparatura li fiha mistennija jieħdu sehem uħud mill-aqwa tiraturi li għandna f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu iċ-Chairman ta' Team Sport PN Robbie Ebeyer tkellem fuq it-turnament tat-Tazza Indipendenza tal-Water Polo għal Masters fejn minħabba r-restrizzjonijiet tal-COVID se ssir f'ġurnata waħda. Avveniment ieħor huwa t-Tazza Indipendenza tas-Subateo li se ssir fil-Gażin tal-Partit Nazzjonalista tan-Naxxar. Robert Cutajar fakkar ukoll li din is-sena il-parteċipanti li se jieħdu sehem fil-konkors Kanzunetta Indipendenza se jkollhom kartolina abbinata magħhom bit-tema tal-isport u l-hashtag Sport for Life Let's Beat Obesity Together.